Għall-istaġun tas-sajf il-Heritage Malta se jerġa' ikollha programm għal dawk l-istudenti li jagħmlu użu mill-passaport ta' din l-aġenzija blan li aktar tfal u adolescenti jersqu aktar viċin il-wirt kulturali. Dan il-programm se jibda mill-bidu ta' Lulju u jkompli sa' nofs Settembru. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici qal li dan il-programm jinkludi mixjiet, tpinġija, bini ta' modelli u analiżi ta' pitturi fost oħrajn. Il-Kap Eżekuttiv tal-Heritage Malta Noel Zammit qal li dan il-programm huwa eżempju perfett ta' kif din l-aġenzija tkun viċin in-nies. Vanessa Ċantar, uffiċjal tal-Heritage Malta, spjegat li dan il-programm huwa immirat għal studenti ta' kull età b'attivitajiet li jsiru f'siti u mużewijiet ta' Heritage Malta kif ukoll virtwalment. Din hija r-raba' sena li qed nagħmlu dan il-programm tal-passaport tal-istudenti ta' Heritage Malta fis-sajf. Dan il-programm ikopri attivitajiet differenti u bekk aħna nippruvaw nilħqu l-interessi ta' tfal varji. Il-Ministru Owen Bonnici faħħar din l-inizjattiva bl-istudenti jieħdu tomit ta' aspetti varji tal-istorja u l-kultura. Qed nistiednu l-tfal tal-iskola flimkien mal-ġenituri tagħhom jattendu għal numru ta' avvenimenti li se ntellgħu fis-sajf marbuta ma' siti ta' Heritage Malta. Fejn hemmhekk ikun hemm mhux biss żjarat fis-siti manka jiġu spjegati. U allura tkun ħarġa divertenti kemm għat-tfal u għall-adulti li jattendu li nfakkar li dawn iż-żjarat ikunu kompletament b'xejn.